Min jaħrab, min jipprova jbenġilha u min jgħid li ma jafx qal Simon Busuttil. Huma dawn ir-reazzjonijiet tad-dokument tal-Partit Nazzjonalista li jgħid li hemm in-nies żejda mal-Gvern, dokument li ngħata lill-imsieħba soċjali u li jgħid ukoll li l-Gvern għandu jipprivatizza servizzi minn tiegħu. Mistoqsi dwar kemm se jkunu n-nies żejda li jitkeċċew u minn liema oqsma, id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech prova jbenġel dak li hemm fid-dokument. Għalkemm qal li mhux se jkeċċu l-ħadd, Grech ikkonferma l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem fuq nies żejda fi kliemu stess excess workforce. Dik il-linja hija linja illi kienet qed titkellem sa fejn nista' nifhem jiena illi kienet linja marbuta mal-importanza li r-riżorsi umani tal-Gvern jintużaw bl-aħjar mod possibbli. Tajb dik hija dak huwa lan il-riżorsi umani tal-Gvern. Il-numru ta' nies li jaħdmu mal-Gvern jintużaw bl-aħjar mod possibbli li inti ma jkollokx excess workforce. Claudio Grech għalhekk għada l-kap tal-Oppożizzjoni prova jaħrab il-mistoqsija billi jgħid li d-dokument għadu mhux ippubblikat, xi ħaġa li Grech ma repetijiex. Fid-dokumenta qabel il-budget intom għedtu li tridu address excess public sector staffing. Issa qed tgħidu li se tkeċċu n-nies mis-settur pubbliku. Eżattament kemm huma s-sensi ta' tkeċċija ta' dawn in-nies u ovvjament milliema dipartimenti u ażjandi pubbliċi. Qed tgħidu wkoll rollout non-core services to private sector. Li huma dawn is-setturi li trid tipprivatizza? Għandek żball, id-dokument għadu ma ħarriġ, nissuġġeri. Dokument hawnhekk għandek Dr. Busuttil, għandek karta hawnhekk tgħidu address excess public sector staffing. Dr. Busuttil, tix twiġibni. Għandek il-karta hawnhekk, qed tgħidu address, għandek il-karta hawnhekk. Iffaċċat bil-fatt li Simon Busuttil fl-ebda ħin ma ċaħat li Gvern Nazzjonalista jnaqqas il-ħaddiema mal-Gvern, Grech der imbarazzat. U poġġejtu. Ma se nkun action ma li Simon Busuttil mhux xi ħadd ġifieri l-biraħ saqsejna mistoqsijiet u ma xi ħadd. Eżattament qal, però qed ngħidlek jien x'inhi l-pożizzjoni fuq dik il-materja. Issa l-inqaba dwar il-ħsibiet tiegħu fil-Partit Nazzjonalista għaddejn taħdidiet dwar x'għandu jsir bil-proposta li tant ħasbet l-imsieħba soċjali. Għalissa Busuttil qed joqgħod lura milli jitkellem. Dr. Busuttil, kemm huma s-sensi tal-ħaddiema statati fis-settur? Li huma setturi ħadd ipprivatizza, Dr. Busuttil. Dr. Busuttil, m'intix twiġibni, ma wiġibnix. Li huma Dr. Busuttil?